Gvern Laburista qed ibiddel is-sisien tal-mod kif jaħdem pajjiżna. Sostna l-Prim Ministru Joseph Muscat f'Halkirkop, fejn fisser kif il-ġid u tkabbir ekonomiku qed jinħoloq mhux biss biex igawdu n-nies issa iżda anke biex l-ekonomija tkun kapaċi tilqa' għad-daqqiet negattivi minn forzi esterni issa u fil-futur. Kif ġara din il-ġimgħa mal-ħaddiema tal-Actavis. Qed inġibu tant xogħol biex ikun hawn dan il-cushion. Dan il-cushion illi jassorbi jieħu d-daqqa meta jkun hemm bżonn jieħu d-daqqa mingħajr ma ħossuha qabel mhux 30 sena ilu, sa 5 snin ilu. Jekk jintilfu 200 post tax-xogħol kienet tkun kriżi nazzjonali. Din il-ġimgħa kellna l-aħbar li ntilfu 200 post tax-xogħol u l-ħaddiema kollha moħħhom mistrieħa li huma xorta għandhom xogħol. Dik hija d-differenza. Fakkar kif pajjiżna jinsab f'sitwazzjoni ekonomika bla preċedent fejn il-ħaddiema jistgħu jserħu rashom li hemm post tax-xogħol ieħor jistennihom. Il-mument u aħna dnielhom lil din il-kumpanija, dnielhom tistennewx illi aħna nibdew ngħinu nies biss sena u nofs oħra meta jitilfu x-xogħol tagħhom. Aħna n-nies ħanejnuhom millum biex jekk iridu jiċċaqalqu llum. Dik kienet l-ewwel ħaġa li għednielhom. Iżda biex in-nies isibu xogħol dinjitus jeħtieġ li jkunu mħarġa. Għalhekk il-Gvern ħabbar riforma storika fis-sistema edukattiva fejn din ma tibqax riġida qisha fabbrika iżda tadatta skont il-ħiliet tal-istudenti kollha. Jekk għandek idejk li taf tagħmel affarijiet illi huma tajbin ħafna l-famuż snajja li aħna issa biex kulħadd ikun polit jgħidulhom skills, imma snajja qed ngħidu ta' dawk it-tfal illi jaraw għajnejhom jagħmlu ħidejhom imma mbagħad akkademikament forsi ibatu naqra iktar minn ħaddieħor. U ftaħnielhom dil-ġimgħa ftaħnielhom bibberaħ biex dawn javvanzaw il-qudiem f'ħajjithom. Il-Prim Ministru ddeskriva dan l-investiment bħala wieħed mill-ikbar li se jħalli warajh dan il-Gvern. Dan huwa l-akbar investiment li dan il-Gvern ħajkun qiegħed jagħmel għax huwa investiment fuliedna. Huwa investiment illi ħajwassal għal riżultati kbar għal pajjiżna fejn mhux illum qed inġibu kumpaniji, mhux illum qed inġibu xogħol b'dan l-investiment qed nassiguraw illi 10-20 sena oħra pajjiżna ikun ferm u ferm aħjar.